Ila ġus ta' 28 sena minna x-xar baqa' miżmum arrestat wara li tressaq il-qorti akkużat li f'perjodu ta' 22 jum weġġa' 3 persuni f'żewġ aċċidenti separati ta' traffiku u ħarab minn fuq il-post. U ġie mixli li fit-8 ta' Lulju li għadda saq b'mod traskurat, perikolus u bla kont meta allegatament laqat missier u bintu li kienu fuq mutur. U ġie akkużat ukoll li naqas milli jieqafu minflok ħarab minn fuq il-post. U kien mixli wkoll li fil-31 tal-istess xahar reġa' kien involut f'aċċident ieħor u baqa' jsuq wara li laqat vettura oħra. Il-prosekuzzjoni qalet li f'dan il-każ Aġus kienet isuq taħt l-effett tal-kokaina, weġġa' ħafif persuna u reġa' naqas milli jieqaf. L-ispettur Nathan Buġejja spjega li l-vittmi kienu fortunati li ma sofrewx ġrieħi aktar gravi. Aġus wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġġuba kontrih, iżda talba tiegħu għal ħelsien mill-arrest ġiet miċħuda mill-qorti u għalhekk baqa' jinżamm arrestat. Erol Briffa ta' 39 sena mir-Raba Tawdex baqa' jinżamm arrestat wara li tressa quddiem il-qorti Tawdex akkużat possess u traffikar ta' kokaina. Fil-qorti l-ispettur Keith Cherry għall-prosekuzzjoni qal li l-akkużat instab fil-possess tiegħu ammont ta' kokaina f'ċirkustanzi li jindikaw li droga ma kienitx għall-użu esklusiv tiegħu, kif ukoll li traffika jew provda l-istess droga bi ksur tal-liġi. Il-prosekuzzjoni spjegat li l-pulizija kienet irċevit rapport anonimu dwar vettura suspettuża li kienet ipparkjata fil-qala minn fejn kien qed isir traffikar ta' droga. Briffa nstab fil-vettura li wara tfittxija fiha nstabet sustanza bajda suspettata kokaina. Tfittxija ulterjuri fir-residenza tar-raġel instabet aktar droga kif ukoll oġġetti relatati ma' traffikar. Quddiem il-Maġistrat Monika Vella d-difiża mexxija mill-Avukat Joseph Grek talbet il-ħelsien mill-arrest iżda l-qorti ċaħdet u ordnat l-imputat jibqa' jinżamm arrestat sakemm ikomplu l-proċeduri.